U biex jagħti sinjal li rid iġib ir-Russja bħal bqija tal-pajjiżi tal-Ewropa. Il-ktieb jismu Ir-Reborċ, xogħol il-pinna ta' Alex Farrugia. Dan ir-romanz juża l-umorizmu sabiex jindirizza diversi temi, primarjament il-politika. Ir-Reborċ jitratta bejjieħ tal-merċa li jħossu mxebba mis-sitwazzjoni politika ta' pajjiżu u bekk joħroġ għall-elezzjoni. Il-protagonist jaffaċċja sfidi kif il-partit tiegħu iżid fil-qawwa tal-appoġġ popolari u jibda jħabba ta' sew mal-partit il-kbar. One News tkellem mal-awtur Alex Farrugia li spjegalna aktar fid-dettall l-istorja u t-temi li jitratta. L-idea hija li permezz ta' din il-kampanja elettorali fittizja nagħtu ħarsa lejn dak li ħafna drabi huwa karatteristika tagħna u aħna bħala Maltin, bħala ċittadini normali, komuni, kif nirrelataw miegħu. Anthony De Giovanni, il-President tal-Bord tad-Diretturi ta' SKS, id-dar tal-pubblikazzjoni li ħarġet dan il-ktieb, qal li huwa fiduċjuż li dan il-ktieb se jintilqa' tajjeb. Din hija pubblikazzjoni tal-SKS waħda minn ħafna pubblikazzjoni ta' kwalità u qed nassumu li din se tintoġob ħafna li xija fuq il-politika Maltija, suġġett li ftit jikbu fuq b'umorizmu kif inhu miktub dan il-ktieb. It-tnedija ta' dan il-ktieb li saret fil-Forti San Tirmu inkludiet ukoll animazzjonijiet osra ta' siltiet minn dan il-ktieb.